għal-bahar minn mara xi sħana uħuta xi xalata u oħrajn għax tmiem il-ġimgħa itwal mis-soltu bl-imnarja li ħabtet nhar it-tnejn b'xemx tiżreġ u baħar irreżistibbli mijiet ta' nies ħarġu l-Mali u qabżu sal-baħar. TVM News imur in-naħa t'isfel ta' Malta f'uħud mill-aktar bajjiet frekwentati. Aħna mdorrin il-baħar, kena niġu fil-leġġatura ġifieri minn żgħar u dejjem niġru ġol baħar, il-baħar dejjem inħobbuh u għalina l-baħar baqa' dejjem l-istess. Għal-oħrajn il-baħar jirrappreżenta wkoll aktar ħin mal-familja bħal dan ir-raġel li ilu Malta aktar minn 30 sena u ma jibdel is-sajf ma' xejn. I enjoy it very good. It's a lot of people coming here and like this, you know. What do you like most about summer? I enjoy with my granddaughter. I enjoy with them. I'm happy when they come in here. Me, I live in here in Bizerbuġa. Swimming, yeah, I like swimming. Illum ġejna l-baħar u ngawdu jam mal-familja. Darba f'ġimgħa marru l-baħar, il-ħadd jew is-sibt, għax nkunu xogħlu fost il-ġimgħa u naħorġu xi għandna flaxijiet. Uħud għalulna li s-sajf ifisser aktar rilassament. Aktar relax, speċjalment il-ġimgħa jew sil-flaxija noħorġu ma nistgħu il-ħadd imorru ġurnata baħar, aktar relax milli meta tkunu għall-iskola, ġurnata xogħol differenti, aktar relax. Oftis relax il-baħru. Kont looking forward biex jiġi s-sajf jew inti mhux xi ħadd li tħobbu daqs. Ma tantx nħobbu s-sajf jiena. Insomma, ma tantx. Għax ħafna sħala. Badan kollu minkejja li hemm min jieħu l-opportunità biex igawdi s-sajf, oħrajn jibqgħu biżna xorta, bħal dan il-ġuvnot. Ovvjament jien ħan irlassa imma ma nqax studju u naqra wkoll ħan ikolli naqra revizjoni matul is-sena wkoll. Qed tibqa' tistudja fis-sajf jiġifieri? Naqra hija, imma aħjar nagħmelek milli mbagħad nidħol fl-iskola ma jkun hemm xejn u nitlef kollox. Ġuvnot ieħor kien ispirat mill-festi tas-sajf. Naħseb nagħmel skultura ta' kurċifis. U mill-Gżira Awċija, il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija għat-Turiżmu Joe Grek qal li dan kien l-ewwel weekend twil tas-sajf u li kellu rispons tajjeb ħafna. Għalli kull tmiem il-ġimgħa fis-sajf f'Għawdex sar ikun tajjeb aktar u aktar jekk ikun abbinat ma' ġurnata żejda bħal fil-każ tal-imnarja din is-sena. Għalli llum il-ġurnata Għawdex qed jara diversifikazzjoni anke fit-turist li jżur Għawdex għax qed jiżdiedu dawk li jżuru Għawdex għall-ġurnata. Dan għal is-Sur Muscat huwa attribwita għal mezzi ta' konnettività, speċjalment is-servizz tal-fast ferry aktar u aktar wara li żdied is-servizz bejn Taslima, Buġibba u Għawdex, fejn aktar turisti kemm Maltin u anke barranin iżuru Għawdex għall-ġurnata.